Il-Qorti tal-Appell Kriminali, preseduta mill-imħallef Michael Malija, laqgħet ir-rikors tal-Avukat Ġenerali u ordnat l-arrest mill-ġdid tas-Saċerdot Jesmond Gawci. Gawci qed ikun mixli li kkorrompa 3 fajliet taħt l-età. Il-Qorti tal-Appell qalet li Gawci għandu jibqa' arrestat sakemm jinstemaw x-xhieda. L-imħallef qal li normalment imputat ma jingħatax il-libertà proviżorja qabel ma jixhdu l-allegati vittmi u dan biex ma tiġix intraċċata x-xhieda. Iktar minn hekk, rappreżentanti tal-Avukat Ġenerali argumentaw li l-allegati vittmi huma 3 fajliet minorenni u vulnerabbli. L-Avukat Difensur qal li l-kumpilazzjoni se tkompli nhar il-Ħamis 4 ta' Settembru u għalhekk il-qorti m'għandix ittellef il-ħelsien mill-arrest lill-akkużat. Dan anke għaliex 2 it-tfajliet illum huma adulti. Huwa qal li jemmen li l-klijent tiegħu huwa innoċenti u akkuża lill-midja li tat l-impressjoni li huwa pedofilu. F'każ ieħor mill-qorti, soċju tal-mużew li jaħdem bħala assistent kap ta' skola kien mixli b'korruzzjoni ta' tifel ta' 10 snin. Anthony Kallus ta' 46 sena mis-Siġġiewi qed ikun akkużat li kkorrompa lil minorenni u kommetta attentat vjolenti għall pudur tiegħu. L-allegat każ seħħ nhar il-ħadd li għadda f'Baħar iċ-Ċaq waqt attività tal-mużew u kien mixli wkoll li ġab ruħu b'mod li ta' fastidju lit-tifel u li jaffenda l-morali b'emil li sar f'post pubbliku. Minn dak li ntqal fil-qorti jirriżulta li l-ġenituri tat-tifel għamlu rapport lill-pulizija wara li binhom qalilhom li s-soċju tal-mużew beda jerfgħu fil-baħar u fiem minnhom ħaseb li kien se jmisslu l-parti tiegħu. It-tifel qal ukoll li mumenti oħra meta l-għalliem refgħu żammu b'saqajh u ħakk il-parti tiegħu mal-warrani tat-tifel waqt li kienu qegħdin jgħumu.